Laburista bħala partit mill-kampanja Malta Flimkien ninsabu ġewwa il-qala u merħba mill-isbaħ minn dawk li hawn preżenti. Insellem lil dawk ukoll li qed issegwuna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Wasanna fit-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali l-għada li l-Partit Laburista wkoll approva il-manifest elettorali għal din il-kampanja, il-viżjoni u l-futur ta' pajjiżna u naturalment ma nistax ma nfakkarx ukoll f'għada il-qofol ta' tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali reli indirizzat mill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista ġewwa l-Fosos tal-Furjana fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Sabiex nagħtu bidu għal din l-attività merħba mill-isbaħ lill-kandidati kollha li ser ikunu qegħdin jikkontestaw fuq it-13 il-distrett. it-tim ta' kandidati li ser ikun qiegħed jikkontesta b'isem il-Partit Laburista fuq it-13 il-distrett. U issa nilqgħu fostna lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela sabiex jagħti bidu għal din l-attività għal in-nies. Grazzi lilkom. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa li qed ittuna ser inkunu qegħdin issa nagħtu bidu għal din l-attività bl-ewwel mistoqsija lill-Prim Ministru Robert Abela. Prim Ministru, insellimlek u grazzi tal-li qiegħed magħna. Grazzi lilkom ta' dil-merħba verament sabiħa. Grazzi ħafna. Prim Ministru, l-ewwel mistoqsija li naturalment ser ikolli nagħmilek. Mhux tabxejn nħobbu l-għawdex. Grazzi ħafna. Prim Ministru, wasanna fit-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali, l-qofol tagħha wkoll il-bieraħ bl-approvazzjoni tal-manifest elettorali waqt il-konferenza ġenerali. Il-manifest li naturalment se jkompli witti t-triq tal-futur 1000 proposta li nieda l-Partit Laburista għadha mbagħad mill-ġdid nerġa' nfakkar il-qofol tat-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali l-Fosos tal-Furjana fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Din il-ġimgħa kienet ġimgħa impenjattiva ħafna, Prim Ministru. Rajna wkoll l-ewwel dibattitu li kellek ġewwa l-Università, rajna investiment dirett barrani wkoll ġewwa pajjiżna illi konti għad preżenti wkoll inti għat-tnedija tiegħu, però rajnik ukoll illi kellek titlaq barra minn pajjiżna minħabba impenji li għandek inti bħala Prim Ministru u naturalment bħalissa fuq fhom kulħadd ukoll l-invażjoni l-kunflett li hemm ġewwa l-Ukrajna. Kellek summit informali, ħanħalli fidejk sabiex tgħidilna l-eżitu ta' dan is-summit. Kien informali imma importanti daqs kull kunsill formali ieħor. U hija diskussjoni li mbdiet se titkompla aktar tard dan ix-xahar. Tensjonijiet illi ħadd ma stennihom partikolarment f'mument fejn konna ħirġin minn pandemija. Imma r-realtà hija dik li hi u għalhekk bħala mexxejja kellna ftit tal-jiem qabel summit straordinarju illi summit emerġenza fil-fatt issejjaħ illi jinżamm u mbagħad inżamm dak li kellna dil-ġimgħa fl-10 u fil-11 ta' Marzu illi kien diġà wieħed skedat fejn iddiskutejn hemmhekk it-tensjonijiet li hemm bħalissa fl-Ukrajna bl-attakk Russu. Mhux biss il-konflitt illi hemm imma r-reperkussjonijiet tiegħu qed nitkellmu fuq l-enerġija. Tħaddidna wkoll fuq is-suġġett ta' sħubija tal-Ukranja fl-Unjoni Ewropea, tkellimna dwar is-sigurtà. Jiġifieri kien hemm suġġetti illi għalkemm il-konflitt huwa il-bogħod minnha huwa xorta waħda fl-Ewropa, imma għandek riperkussjonijiet illi jinteressaw id-dinja kollha, nsemmi s-settur tal-enerġija. Qegħdin naraw x'qed jiġri l barra minn xtutna.
bej bl-effetti tal-pandemija fuq naħa, imma aktar u iktar issa b'kontrast, anzi fil-kuntest ta' dawn it-tensjonijiet. Prezzijiet tad-diesel ħarsu xem fis-qallija, ftit il-bot minn xtutna. Sparaw il-fuq il-prezzijiet. F'pajjiżna tajna kelma aħna li se nżommu il-prezzijiet stabbli tad-dawl, tal-petrol, tad-diesel, tal-gass, hekk wedna, hekk għamilna, u hekk se nibqgħu nagħmlu. Jiġifieri xrajna f'temp litteralment ta' sigħat sitwazzjoni illi daħlet lid-dinja f'perjodu ta' inċertezza u instabilità. U għalhekk dak kollu iżda li jibqa' ċert huwa il-wegħda tagħna illi se nżommu l-istabbilità fil-prezzijiet. Dik hija l-kelma li tajna lill-poplu tagħna, żammejniha waqt pandemija fl-eqel mumenti u se nibqgħu nżommuha. Imma mbagħad tara kif dir-realtà kemm fiha elementi krudili magħha meta tara attakki li permezz tagħhom qed imutu tfal, nies innoċenti, ir-realtajiet ta' familji li tfarku. Litteralment f'temp ta' ftit sigħat li tinqaleb ħajtek ta' taħt fuq u tara kemm huwa importanti illi f'mumenti bħal dawn anke pajjiżna jibqa' sod mal-valuri tiegħu. Il-valur tal-paċi. U kien dak il-messaġġ li wassalt mal-mexxejja Ewropej. L-importanza li f'dawn it-tensjonijiet nibqgħu nimbuttaw il-messaġġ tal-paċi. Tal-importanza ta' dialogu. Mbagħad messaġġ ieħor illi wassalt madwar il-mejda kien illi l-effettività tal-sanzjonijiet, x'nafu li bħal Unjoni Ewropea għamilna sanzjonijiet u għamilna iżjed sanzjonijiet issa, imma l-importanza illi nibqgħu nipproteġu lil popli tagħna mill-effetti negattivi ta' dawk is-sanzjonijiet. Ħadd pjaċir li rajt ir-reazzjoni tal-poplu tagħna kienet waħda tista' tgħid unanima ta' solidarjetà. U għalhekk illi verament noss il-valuri ta' dan il-poplu. U kif weġibna aħna għal dak is-sentiment ta' mħabba li wara l-poplu tagħna, ta' għaqda ta' solidarjetà mal-poplu Ukren. Dalgħodu ħadd pjaċir attendejt anti-CPD, Anti-Civil Protection Department tagħna, numru ta' containers illi batna lejn l-Ukranja. Batna mediċini b'valur ta' €1,400,000 f'mediċini li se jmorru għat-tfal u taqsam qalbek dalgħodu bdejt insaqsi x'mediċini qed nibagħtu. Fosthom mediċina mhux se noqgħod insemmi mistura, mhux se noqgħod insemmi l-isem tagħha li tintuża li nagħtiha jien lit-tifla. U batnihom daw tfal innoċenti li qed ibatu minn dat tensjonijiet. U tarem il-valuri sbieħ li għandu dal-poplu tagħna. Imma mbagħad ukoll iżjed madwar il-mejda bħala mexxejja qbilna li se ngħinu iżjed lill-poplu Ukren b'dik li tissejjaħ il-European Peace Facility se nkunu qed inżidu l-għajnuna b'500 miljun euro ieħor. Imma nibqa' nittama li terġa' tirrenja ir-raġuni, il-buon sens, kemm ma nemminx fil-konflitt, kemm sabiħ il-paċi li inti tista' tiddialoga madwar mejda u fiċ-ċokon tagħna li żar stat membru aħna mill-membri kollha tal-Unjoni Ewropea, ma dal-messaġġ kemm nieħu pjaċir li nibqa' nwasslu u nemmen ukoll li eventwalment is-sitwazzjoni għad trid tiċċara ruħha u aħna inkunu bqajna nibagħtu dak il-messaġġ tant importanti ta' solidarjetà u paċi. Rajna x'kienu l-effetti sa issa, aħna se nibqgħu naraw li nibqgħu nanalizzaw kull settur kif jista' jiġi impattat b'dawn it-tensjonijiet, li nibqa' nagħti garanzija hija tkellim dwar l-enerġija, diġà dwar il-fuels, imma se nibqgħu naraw illi kwalunkwe settur illi jista' jiġi impattat
aħna se nibqgħu nagħtu l-għajnuna s-sapport tagħna bħala gvern sabiex nibqgħu niżguraw illi nipproteġu il-poplu tagħna minn dak li qiegħed jiġri. Ċennajt ukoll fl-introduzzjoni rajna l-approvazzjoni tal-manifest elettorali u allura il-format li se tkun qed tieħu din l-attività ntella llum il-Partit Laburista hija propju li diversi nies li ġej minn kull faxxa tas-soċjetà se jkunu qegħdin jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru. Se nibda b'Kajli Mizzi, żagħżugħa ta' 19-il sena mill-Gżira Awċija. Kajli, nistiednek sabiex tagħmel il-mistoqsija tiegħek lill-Prim Ministru. Grazzi, Prim Ministru tal-li qiegħed hawn fostna. Il-mistoqsija tiegħi se tkun x'se tkunu qegħdin tagħmlu sabiex ittejbu il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Grazzi. Kajli, s-suġġett tal-konnettività huwa kruċjali, partikolarment meta titkellem fil-kuntest ġeografiku tagħna. Malta gżira, Għawdex gżira ġo gżira, l-kunċett tal-insularità doppja. Dejjem hemm min fih il-proġett tal-Fast Ferry u għamilnieh. U għamilnieh waqt pandemija. Meta forsi kulħadd waqt pandemija, kulħadd ħaseb li l-gvern kien se jnaqqas l-investimenti infrastrutturali. Waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li kellna nieħdu f'Marzu tal-2020. Se niġbdu lura l-investiment, se ninvestu bħala gvern anqas, u d-deċiżjoni kienet ċara, anzi rridu nibqgħu għaddejjin bil-proġetti kollha u nżidu fuqhom, u l-Fast Ferry kien wieħed minnhom. U hemmhekk taraw is-sabiħ tas-sinerġija bejn is-settur privat u l-gvern. Kif? Bnejna it-terminals aħna, kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta, investiment ta' 5 miljun euro, u l-privat mill-fondi tiegħu ipprovda l-opri tal-baħar, il-bastimenti, li permezz tagħhom isir it-traġitt. U xi jfisser dan l-investiment? Ifisser li llum tivvjaġġa bejn iż-żewġ gżejjer mill-belt sal-Imġarr f'temp ta' 45 minuta jew anqas. Ifisser ħin ta' kuljum li qed jiġi frankat partikolarment għal dawk illi ta' kuljum ikollhom jitilgħu Malta. Jew viċe versa. Ifisser ukoll li se jkun hemm inqas traġitt bil-vetturi li allura jaqqad preċiżament mal-viżjoni tagħna illi kemm jista' jkun innaqsu l-emissjonijiet illi jikkaġunaw il-vetturi tagħna. Jiġifieri s-servizz aqqas tittaraħ f'iżolament imma tittaraħ mbagħad fil-viżjoni wiesa' illi għandu l-gvern tagħna għas-settur ta' trasport ukoll. U immur għall-manifest issa. Il-manifest illi ressaqna mbagħad iżjed proposti biex inkomplu nsaħħu das-settur tant importanti. Li nżidu imma mhux għandna l-Fast Ferry u ngħidu waqafna lieh, le, il-Fast Ferry mbagħad għaqadnieh mal-4 bastimenti li aħna nemmnu li huma kruċjali biex ikun hemm servizz li jkun iktar effiċjenti. U rajna, ir-raba vapur illi jagħmel differenza kbira fl-effiċjenza tas-servizz. Qatt miegħu il-Fast Ferry u tgħid li ma se nieqfu hemm fuq il-Fast Ferry nemmel li rridu ntejbu iżjed. Fadal fejn nżidu fl-effiċjenza, kemm f'dik li hija frekwenza u partikolarment f'dik li hija frekwenza, imma qegħdin f'taħdidiet mal-operaturi biex niżguraw li s-servizz jibqa' wieħed mhux biss tajjeb imma li dejjem inkomplu ntejbu fuq. Għax nifhem x'differenza jagħmel. Imma mbagħad l-investiment infrastrutturali. Kemm kien kruċjali l-investiment fit-toroq li għamilna f'dal aħħar snin f'Għawdex. L-istess bħal f'Malta. U r-realtà x'kienet? Ir-realtà li writna fl-2013 infrastruttura ħażina ferm kellna f'pajjiżna u flok bdejna nattiraw l-investiment bl-infrastruttura, bdejna ingerxu l-investiment. U x'tallimna ma' snin? Illi infrastruttura b'saħħitha jekk hix tat-toroq,
infrastruttura oħra wkoll. Hija katalista biex tiġbed tattira investiment ta' kwalità. Għamilna dak l-investiment f'Malta u għamilna hawnhekk ukoll. U rajna l-frott tiegħu, toroq illi nbidlu madwar il-gżira, għamilna imma rridu nibqgħu għaddejjin ukoll. U għalhekk aħna gvern illi qatt maħna sodisfatti bil-bidliet li nagħmlu. Dejjem jibqa' dak l-aġġ biex nibqgħu nibdlu u noħolqu aktar ġid. U tgħidu li xi ħaġa forsi li tista' tidher ċkejkna ma naħseb li hija importanti ħafna wkoll. Oġġettiv ieħor li għandna huwa li kemm jista' jkun innaqsu it-traffiku minn ġewwa Rabat. U nemmen li dik hija xi ħaġa li rridu naħdmu għaliha, nistgħu naslu għaliha, imma li se tkun qed tagħmel differenza b'saħħitha wkoll u tara l-kunċetti kollha jingħaqdu. Qed nitkellmu dwar l-airstrip ukoll, servizz tal-bastiment li jibqa' bir-vapur ukoll, servizz tal-fast ferry iktar effiċjenti, infrastruttura aħjar u mbagħad l-oġġettiv kbir illi din il-gżira tkun l-ewwel illi tilħaq il-climate neutrality, se nagħmluh dan b'att inizjattivi, flotta ta' vetturi elettrifikata, irridu naħdmu għaliha ejja ħalli Għawdex ikun qabel Malta illi jasal għal climate neutrality. Nistgħu naslu għaliha, ejja naħdmu għandna pjan ċar determinat li naslu se naslu. Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ta' serħan lil moħħlilkom l-Awċina li xandu l-kredibilità wkoll biex imexxi dwar diversi setturi. Semmejna il-konnettività, setturi ieħor għal ħafna l-Prim Ministru u dak tan-negozju wkoll. Fatti fostna għandna lil Manuel Xeri li huwa sit ta' diversi ristoranti f'Għawdex. Manuel, nistiednek sabiex tagħmel l-intervent tiegħek lill-Prim Ministru. Aziz Prim Ministru, żgur li m'għandix kliem biżżejjed biex nirringrazzjakom ta' dak kollu li għamiltu magħna tul il-pandemija. Kulħadd jaf li dan l-aħħar sentejn id-dinja waqfet ħabba pandemija. Però intom dejjem tajtuna l-kuraġġ biex nibqgħu għaddejjin. Issa li qegħdin jekk il-bambini rid nerġgħu nqumu fuq saqajna, intom tajduna ħarsu l-qoddim u komplu investu. Issa nixtieq insaqsik din. Jekk il-poplu jerġa' jagħtikom il-fiduċja, x'garanzija se tkunu qegħdin ittuna biex aħna nibqgħu ninvestu? Grazzi. Manuel, jiena il-grazzi nagħtiha jien fisem il-Gvern lis-settur kummerċjali. U ngħidlek għala. Għaliex ftakar ftit, inti operatur ta' restorant. F'Marzu tal-2020 ftakar id-deċiżjoni li kellna nieħdu fil-11 ta' Marzu. Meta litteralment b'deċiżjoni waħda meħtieġa kellna nagħlqu ir-restaurants, għalaqna l-ajruport. Għalaqna diversi negozji oħra, għalaqna l-iskejjel ukoll. Li kien ifisser li l-klijentela kollha tagħkom litteralment għalaqna l-bieb. Imma ħdimna flimkien u l-settur tan-negozju f'pajjiżna kien qalli kelma waħda fid-diversi diskussjonijiet li kellna, ma ħnissenkeċċu l-ħaddiema. U dik il-kelma żammewha. U nfakkarkom ukoll li d-tbassir li kellna ta' aktar minn 50,000 persuna qiegħda. Dak kien il-kuntest li fih kellu jopera s-settur kummerċjali tagħna. Imma x'kellna negozji li kienu reżiljenti, li jħobbu l-ħaddiema tagħhom u li baqgħu jinvestu fin-nies u fil-ħaddiema tagħhom, illum għandna l-anqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. F'Għawdex, ir-rata tal-qatt f'Għawdex hija 7 darbit anqas minn dak li kellna fi żmien Gvern Nazzjonalista. U għandna tkabbir ekonomiku f'Għawdex illi huwa daqs dak li ġie reġistrat f'Malta.
U dik tuħu pjaċir meta inti tara iż-żewġ gżejjer li l-iżvilupp ekonomiku fihom m'għandekx tawdex li qed jaqa' lura minn dak ta' Malta, ma' żewġ gżejjer illi l-iżvilupp u l-progress u tkabbir ekonomiku tagħhom qiegħed miexi flimkien. Imbagħad għalhekk illi qed nitlob illi tisilfuni il-fiduċja tagħkom għall-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru sabiex il-viżjoni li għandna għal din il-gżira, viżjoni ċara ħafna, nkunu nistgħu nimplementawha. Se nagħmlu rekord ta' investiment ta' fondi Ewropej fil-Gżira Awċija. 162 miljun euro ta' investiment ġej mill-fondi Ewropej. Imbagħad insemmi wkoll l-iskemi li jagħtu aġenziji tal-Gvern bħal Malta Enterprise, dawn huma skemi ta' inċentiv importanti ferm għan-negozji tagħna illi f'għawdex se jkunu b'10% ogħla mill-inċentivi li se nkunu qed nagħtu f'Malta. Insemmi mbagħad importanti ferm azzjendi li jaħdmu fil-qasam diġitali. Hemmhekk għall-investiment li se jkun qed isir minn dal-kumpaniji se nkunu qegħdin nagħtu tax credit ekwivalenti għall-investiment li huwa jagħmlu, tax credit li jista' jitla sa 50,000 euro, ġifieri qed nitkellmu hemmhekk investiment ieħor b'saħħtu fl-azzjendi diġitali ġewwa l-Gżira Awċija. U għalhekk ngħid li rridu nkomplu nibnu fuq il-pedamenti ta' stabilità ekonomika illi sigurtà ekonomika u stabilità ekonomika illi ħloqna għal dan il-pajjiż. Fl-eqel perjodu, fi żgur mit-tieni gwerra dinjija, għexna l-iktar perjodu diffiċli. Imma imxejna politika ekonomika li tbiedet minn dik tal-austerità li kellhom ta' qabilna, ftakru fl-2008 meta ħadmu dik il-politika ġara, tbiedna minna u morna l-politika li tinċentiva lin-nies, li tinċentiva n-negozji. U għalhekk Manuel ngħidlek illi għandkom futur sabiħ ħafna xi tħarsu lejh, ġejja rebbija b'saħħitha, ġej sajf b'saħħtu ħafna ta' xogħol, ta' investiment. U lilek u lil sħabek nagħmlilkom kuraġġ, ibqgħu investu, ibqgħu ħadmu n-nies, ibqgħu tejbu il-pagi tal-ħaddiema għaliex Malta għandha futur sabiħ. U għawdex ukoll. Grazzi Manuel, grazzi Prim Ministru. Ħanimxu issa għal żagħżugħ ieħor Kristof Karwana li ser ikun qiegħed jistaqsil il-Prim Ministru wkoll dwar diversi inizjattivi relatati mal-proprjetà. Inizjattivi li permezz tagħhom ukoll Partit Laburista welled diversi skemi li permezz tagħhom qegħdin jagħtu il-ħolma li għandhom diversi żgħażagħ li fl-aħħar mill-aħħar ikunu sidien tad-djar tagħhom. Kristof, fidejk. Insellimlek Sur Prim Ministru u nagħtuk merħba sabiħa minn fostna l-Awċin, propjament mill-lokalità tagħna tal-Qala. Nixtieq nieħu din l-opportunità wkoll sabiex fisem l-Awċin u l-Maltin kollha, Prim Ministru, nirringrazzjawk minn qalbna tal-ħidma tiegħek favur pajjiżna. Grazzi mill-qalb. Prim Ministru, aħna iż-żgħażagħ Awċin inħarsu lejn diversi opportunitajiet, kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex, speċjalment f'opportunitajiet ta' xogħol. Però nistqar miegħek illi meta ħares sabiex nixtri l-ewwel proprjetà tiegħi, rid li ovvjament dina tkun ġewwa Għawdex, ġewwa l-Gżira Awċija. U għalhekk Prim Ministru nistqar miegħek ukoll illi meta smajtek tħabbar diversi miżuri, diversi proposti, miżuri konkreti fejn jieħdlu l-first time buyers kif ukoll inċentivi għax-xiri tal-ewwel proprjetà. Dawn kienu bla ebda dubju miżuri illi se jolqtu direttament lilna iż-żgħażagħ u għalhekk xtaqtek li forsi Prim Ministru jekk jogħġbok tirreferi ftit għal dawn il-miżuri sabiex kemm jiena kif ukoll żgħażagħ oħra bħali ikunu nistgħu nifhmu aktar fuqhom dawn il-miżuri kif ukoll kif se nkunu qed nibbenefikaw minnhom. Nirringrazzjak minn qalbi. Grazzi lilek, Chris.
Il-manifest elettorali tagħna fih 3 prinċipji: Malta isbaħ, kwalità ta' ħajja aħjar u opportunitajiet aħjar għal kulħadd. U semmejt inti propju l-kwistjoni ta' opportunitajiet. U li tixtri li tkun f'qagħda li tixtri l-ewwel dar tiegħek hija ħolma għaż-żgħażagħ tagħna. Ħolma anke għal dawk li għadhom ma xtrawx l-ewwel proprjetà tagħhom. Hija x'inhija l-età tagħhom. U rajna kemm huwa importanti illi bħala gvern nibqgħu nwiżnu dan is-settur. Għamilna inċentivi f'dal aħħar snin insemmi l-iskema tal-first time buyers midna ibbenefikaw 28,000 persuna li frankaw sa massimu ta' 6,500 euro fix-xiri tal-ewwel proprjetà tagħhom. Kienet skema li ħadmet. U bqajna nestenduha u baqgħet taħdem. Imma issa f'dal-manifest għandna proposti ġodda illi huma b'saħħithom ħafna. Ħanibda bl-ewwel waħda, forsi l-iktar waħda illi ġibdet attenzjoni hija b'saħħitha immens dik illi tgħin lil first time buyers fix-xiri tal-proprjetà tagħhom billi se nkunu qed inħallsu 10,000 euro mill-loan ta' dak il-first time buyers illi jixtru l-ewwel residenza tagħhom. 1,000 euro fis-sena għal 10 snin. Hawnhekk qed nitkellmu jiġifieri fuq għajnuna diretta li tfisser li ħafna persuni nkunu qed ta' kull sena inħallsu bejn pagament sa tnejn tal-loan tagħhom. Imma x'hemm isbaħ mill-opportunità il-ħolma kważi kważi nsejħilha ta' persuni li jkollhom l-ewwel dar tagħhom ngħinuhom biex titwettaq u ssir realtà. Imma mhux biss. Tgħid li ma' din l-iskema se tkun qed tieħu il-post ta' skemi oħrajn li kien hemm assolutament le. Anzi, di se tkun skema bżieda mal-miżuri u skemi oħra b'saħħithom li għamilna. Insemmi dik fejn il-gvern jagħti self mingħajr rimax għal dawk li ma jistgħux joħorġu l-10% ta' mal-konvenju. U x'għandek realtà ta' ħafna żgħażagħ partikolarment li jikkwalifikaw għall-loan mingħand il-bank imma ma jkunux ġemmaw biżżejjed biex ikollhom it-10% tal-konvenju. Hemmhekk x'għamilna. Nidejna konna skema li kien hemm uptake tajjeb tagħha fejn il-gvern jagħtik self mingħajr rimax tħallsu lura fuq medda ta' 15-il sena u tkun tista' tħallas dan it-10% tal-konvenju. Ma xrajna r-realtà. Kellna capping ta' valur ta' proprjetà li kien sa 175,000. U d-deċiżjoni li ħadna issa hija li dak il-capping intellawh b'50,000 euro oħra għal proprjetà li tiswa sa 225,000 euro. Imma miżjed. Insemmi l-iskema li nidejna fl-aħħar budget fejn first time buyers li jixtru proprjetà jew ġewwa UCA, jiġifieri ġol qalba tal-irħula. Jew proprjetà li tkun ilha mibnija l-20 sena jew aktar u li tkun battala, jikkwalifikaw hemmhekk qotja qed nitkellmu jekk tixtri f'għawdex, qotja diretta jiġifieri fi flus ta' 30,000 euro. Magħha ma' dilotja, ġifieri 30,000 euro li ħadthom f'cash. Imbagħad jekk tirranġa d-dar tieħu l-vat lura. Tiġi eżentat kompletament minn ħlas tat-taxxa tax-xiri fuq dik il-proprjetà. Dawn huma skemi li huma b'saħħithom ħafna li mhux biss jagħtuk l-inċentiv tal-flus, imma wkoll ifissru il-viżjoni li għandu l-gvern fl-ippjanar. X'qegħdin nagħmlu hemmhekk? Qed ninċentivaw in-nies flok jixtru fil-periferija tal-irħula u allura jinċentivaw il-bini fil-periferija tal-irħula dak ma rridux aħna kemm jista' jkun, qed nagħtu inċentiv biex dak li jkun jixtri proprjetajiet li huma ġa mibnijin ġol qalba tal-irħula. Dak huwa l-mod kif nagħmlu l-affarijiet, mhux billi nżidu l-piżijiet imma billi nagħtu l-inċentivi. Imma Chris, dali semmej dwarhom ta' dak li diġà daħlu fis-seħħ, ma jekk qed nitkellmu fuq il-miżura ta' 10,000 euro qotja fi ħlas tas-self, dik hija biss proposta. Issa ir-realtà jekk il-poplu fis-26 ta' Marzu jagħtina l-fiduċja tiegħu. U nsaqsi lilek il-ħafna żgħażagħ li hawn hawnhekk. Kif tistgħu
ma tkunux parti ma tipparteċipawx fil-jum tas-26 ta' Marzu. Dak il-jum f'dak il-jum iż-żgħażagħ tagħna se jiddeterminaw il-futur tagħhom. U għalhekk l-importanza ta' din id-deċiżjoni. L-importanza illi kulħadd imur jivvota sabiex ikollna mandat b'saħħtu biex nistgħu nimplementaw dan ir-riformi. U oħrajn magħhom. Għalhekk il-ħtieġa ta' mandat b'saħħtu. Għaliex ftakru, meta dal-pajjiż ftit ta' snin ilu kien immexxi minn gvern illi kienet toġbu il-kumdità tal-status quo, ġifieri tħalli l-affarijiet kif huma. Aħna rejna mill-2013 sal-lum kemm aħna gvern riformista li għandna qaċċa l-bidla. U rġajna tnuru f'dal-manifest elettorali kemm għandna il-kuraġġ għall-bidla. Jekk hux qed nitkellmu f'bidliet li jolqtu s-settur tal-IVF, bidliet li jolqtu liż-żgħażagħ, bidliet li waslu għall-garanzija tfal tagħna. Dak kollu iżda jista' biss isir realtà jekk intom tagħtuh is-siġill tal-approvazzjoni fis-26 ta' Marzu u għalhekk nerġa' nisħaq dwar l-importanza tad-deċiżjoni importanti li għandna l-pajjiżna f'dan il-jum. Smajna l-żgħażagħ, tkellimna dwar il-konnettività, tkellimna dwar in-negozji f'pajjiżna, se nkun qegħdin nitkellmu dwar setturi oħra importanti issa, l-agrikoltura li wkoll huwa ta' importanza qawwija ġewwa l-Gżira Awċija. Is-sabiħ ta' din l-attività hija li nistgħu nisimgħu minn bdiewa stess illi jaqilgħu l-ħobża ta' kuljum tagħhom permezz ta' dan is-settur. Nistieden lil Joe Kentabone sabiex jagħmel l-intervent tiegħu. Prim Ministru, l-ewwel nett nirringrazzjak tal-li jogħġbok tilqani u tieni din lista dina sabiex nitħaddet fuq is-settur li għandi tant tal-qalbi li huwa l-agrikoltura. Jiena ġej mis-settur agrikolu u biex imur quddiem nista' ngħid illi għal dan l-aħħar snin il-Gvern irnexxielu jinvesti f'dan is-settur sabiex aħna nkunu aktar sostenibbli u effiċjenti sabiex nkunu nistgħu nresqu l-prodott tagħna bnejnu lokali ta' kuljum lill-familji kollha ta' Malta u Għawdex. Wisq iżjed meta investejtu wkoll fil-New Water ġewwa Gżiritna. Li nixtieq nistaqsiku jekk għandek xi proposti ġodda ppjanati għall-futur ġejjieni. La darba il-popju rnexxielu jafda l-fiduċja tiegħu lilek biex tmexxi l-leġislatura li jmiss. Grazzi. Irrealizzajt dwar l-importanza tas-settur tal-agrikoltura, realizzajt aktar anzi, waqt il-pandemija. Meta niftakar fl-ewwel jiem, fl-ewwel ġimgħat wara Marzu tal-2020, bdejna nitkellmu dwar l-importanza tal-provvista tal-ikel, tas-sigurtà tal-provvista tal-ikel għal dan il-pajjiż. Qatt m'emmint li kellu jkollna dik id-diskussjoni. Immaġinaw, fejn qatt taħseb fis-sena 2020 illi l-pajjiż potenzjalment kien se jkollu nuqqas ta' provvista ikel. Dak ir-realtajiet li għexna fl-ewwel xhur tal-2020. Konna niltaqgħu mal-importaturi, konna niltaqgħu mas-settur tas-sajjieda, mas-settur tal-agrikoltura biex naraw u niżguraw li jkollna biżżejjed ikel għall-poplu tagħna biex jekk kienu se jmorru għall-ar iċ-ċirkostanzi konna se nkunu wkoll preparati f'dak ir-rigward. Mbagħad wara li għaddew dak il-ġimgħat għamilna l-Food Agency. Saħħaħna s-settur tal-agrikoltura. Għenna għax kien settur li kien impattat ukoll. U fil-manifest għaliex iddialogajna mas-settur tal-agrikoltura li ngħid huwa importanti għalina bħala pajjiż. Importanti għas-settur li ngħinu lis-settur b'mod partikolari. Għaliex ejja naqblu li bħal prodott Awċi u Malti ma ssibx. Dik hija realtà, prodott ġenwin ħafna, prodott tajjeb, u meta qed ninvestu fis-settur tal-agrikoltura, qed ninvestu wkoll fi prodott ta' kwalità għall poplu Awċi u Malti. Imma wkoll ngħid li il-proposti li għandna fil-manifest elettorali twildu mid-diskussjonijiet li kienet ikollna mal-bdiewa tagħna. Kif inhu ħafna tista' tgħid mill-manifest.
1000 proposta li twildu mid-dialogu li kienet ikollna ma' setturi differenti. Imma mbagħad il-proposti li joħorġu mill-manifest narhom fil-kuntest aktar wiesa' tal-viżjoni edukattiva li għandna, il-viżjoni relatata mas-settur tal-edukazzjoni, ċavetta għall-mobilità soċjali. U x'rajna hemmhekk? Rajna li kellna setturi fosthom dak tas-sajd, fosthom tal-bidja wkoll, illi forsi ma investejniex biżżejjed. Li mhux qed ninċentivaw biżżejjed żgħażagħ tagħna li jaħdmu f'dan is-settur tant importanti. Li forsi huwa settur li ħadnih for granted. Settur li tant tittaħdem mod dedikat fih u għalhekk illi se nkunu qegħdin niffokaw fuq dan is-settur, settur tal-bidja wkoll, tal-bidja u sajd, u naraw illi inħarġu aktar studenti li jemnu li jista' jkollhom karriera iva fis-settur tal-bidja. U għalhekk illi se nkunu qegħdin inniedu numru ta' inċentivi biex niffokaw fuq dan is-settur, nemmen illi hija l-edukazzjoni illi trid tipprepara l-istudenti tagħna għal bżonnijiet kollha tal-industrija tagħna, kemm industrialija tradizzjonali, setturi ġodda, pockets ġodda tal-industriji ġodda li ħloqna wkoll, irridu naraw li mhux biss noħolqu impjiegi ta' kwalità u qed naslu għal ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità, imma mbagħad li nħarġu biżżejjed nies, biżżejjed studenti biex ikunu jistgħu jimlew dak l-eluf ta' opportunitajiet tajbin illi qegħdin noħolqu. U għalhekk iva irridu nibdew nitkellmu mhux biss issa dwar il-ħolqien ta' jobs, imma dwar il-ħolqien ta' karrieri. Ta' karrieri li jagħtu kwalità ta' ħajja tajba, li jagħtu income tajjeb, imma li jagħtu wkoll sens ta' sodisfazzjon minn dak li tkun qed tagħmel. U meta nitkellem mal-bdiewa, jekk hemm karatteristika li tibqa' konsistenti hija kemm huma kburin bix-xogħol li jagħmlu, kemm huma kburin bil-prodott ta' kwalità li jipprovdu lill-poplu tagħna u li nista' nassigurak huwa li se ssib gvern jekk il-poplu jogħġbu jagħtina l-fiduċja tiegħu li se jibqa' jinvesti bis-saħħa f'dan is-settur, bis-saħħa aktar minn qatt qabel sabiex ikollna settur li nibqgħu mixjin il qudiem fih. Qed nisimgħu dwar diversi skemi li qegħdin hemmhekk u pjanati biex ta' darba l-Partit Laburista jingħata l-fiduċja jkun jista' jeqleb dawn il-proposti f'realtà. Ħandur fuq Kate Vella Muscat, issa resident minn ġewwa Marsalforn li jixtieq jagħmellek il-mistoqsija tiegħu, Prim Ministru. Grazzi Prim Ministru u grazzi tal-opportunità li tajtna llejla. Grazzi tal-proġett grandjuż li sar ġewwa Marsalforn fil-waterfront fil-menqa fejn sar embellishment kbir u llum qed ingawduh kien proġett li tant kont qed nistennewh. Però fil-fjama tiegħi baqa' wkoll proġett ieħor ambizzjuż f'Marsalforn li huwa il-breakwater. Xi pjanijiet għandu l-Gvern f'dan rigward? Grazzi. Grazzi Kate. Jekk il-poplu Awċi u Malti jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu, il-proġett tal-breakwater se nagħmluh. Se nwettquh hekk kif jipprovdi il-master plan hemmhekk bl-istess mod li għamilna proġett ta' 3 miljun euro, kelli l-pjaċir li ninawgurah flimkien mal-Ministru Għal-Għawdex. Proġett li segwa l-inaugurazzjoni tal-menqa wkoll ikolli ngħid li proġett imbagħad li meta taraħ jiffigura eżatt fil-viżjoni li għandna u li nidejna fil-manifest elettorali. Dik li kemm jista' jkun nagħtu spazji lill-komunità u ħarsu lil proġett ta' Marsalforn huwa bbenefikat il-komunità kummerċjali minnu imma benefikaw in-nies ukoll. Għaliex huwa post fejn tista' tmur tirrilassa mal-familja, tieħu tfal li jistgħu igawdu l-post u nemmen illi il-breakwater se jkun dak il-proġett illi se jerġa' jagħmel tisħiħ embellishment tal-erja għaliex ir-realtajiet illi tkellmet magħna il-komunità kummerċjali nafuhom, il-problemi li jinħolqu minħabba nuqqas ta' dak il-breakwater u għalhekk illi llum qed nagħti dan il-commitment ċar ħafna illi dak il-proġett qiegħed fil-master plan, dak il-proġett se jkun qiegħed isir.
Imbagħad x'inhi l-viżjoni tagħna l-Għawdex? Fost id-diversi affarijiet li naraw hija li Għawdex jista' joffri affarijiet uniċi għal Għawdex, iżjed milli tista' toffri Malta. U għalhekk li dal-kwalitajiet, dal-karatteristiċi li toffri l-Gżira Awċija, irridu nibqgħu nisħqu u nibnu fuqhom. Insemmi l-proġett tar-Rabat. Tkellim dwaru ftit tal-jemilu, anzi tlaqna bih fit-tnedija tal-kampanja elettorali tagħna, x'qegħdin naraw hemmhekk. Illum għandek area li tintuża l-area ta' fejn il-bus terminus, li tintuża l-parkeġġ ta' vetturi. Minn hemmhekk irridu noħolqu wieħed mill-isbaħ proġetti ambjentali li qed naraw għal Għawdex u għal Malta. U kif se nkunu qegħdin nagħmluh dan? Se nagħmluh billi mhux ngħidu ħanneħħu l-parkeġġ u nagħmlu spazju aħdar u miftuħ u ma nilqgħux imbagħad għar-realtà ġdida li jkollna bin-nuqqas ta' parkeġġ. Dik nemmel li jkun planning li jkun short-sighted. U x'qegħdin naraw minflok? Qegħdin naraw proġett li amalgama fih il-ground tal-futbol, qegħdin naraw proġett illi se nkunu qed inżidu l-ispazju għal parkeġġ imma dan nagħmluh taħt l-art. Mela parkeġġ taħt l-art, il-ground tal-futbol li jiġi amalgamat f'dan il-proġett, imbagħad spazju aħdar u miftuħ kbir li jistgħu igawduh il-familji Għawċin, it-tfal Għawċin, dak kollha li jiġu Malta turisti, li jiġu Malta u Għawdex, turisti. Dak huwa l-mod kif wieħed jippjana. U dik hija l-viżjoni l għandna l-Għawdex. Issa għaqad dal-proġetti kollha flimkien, għaqad il-proġett tal-Qortin. Ħadd ieħor ħalla miżbla għal 20 ta' snin, aħna minn miżbla ħloqna wieħed mill-isbaħ proġetti ambjentali. Għamilna dal-proġett f'Malta f'Witfulija fiż-Żurrieq, irreplikajnieh f'Għawdex. U nemmen li dawn huma l-proġetti li se jkunu qed iwasslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Titjib ambjentali, titjib fiż-żbuħija ta' Malta kif ukoll ta' Għawdex, fuq kollox meta taqqad dan il-fatturi kollha flimkien ikollna kwalità ta' ħajja aħjar għall Għawċin u għall Maltin kollha. Għawdex taħt Gvern Laburista se jkompli joħloq aktar spazji miftuħa li bihom jistgħu igawdu l-poplu Malti u Għawċi. U dak huwa sabiħ ukoll li rajna fl-ewwel jum ta' kampanja elettorali impenn ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin għal spazji miftuħa. Ħanqelbu fuq settur ieħor issa, s-settur kulturali u nistieden kunsilli l Ċali Ħili li naf li għandu għal qalbu ħafna dan is-suġġett. Ċali, fidejk. Prim Ministru, kemm nieħu pjaċir nisma' il-viżjoni tal-Partit Laburista għal Għawdex. Il-ġimgħa l-oħra, il-kap tal-Oppożizzjoni għalilna li s-swar taċ-Ċittadella tellaħħom Gvern Nazzjonalista. Din il-ġimgħa irid iwaqfilna it-tax refund. Imma l-mistoqsija tiegħi hija waħda. Jekk għal 5 snin li ġejjin il-poplu ser jagħtik il-fiduċja, xi proġetti tangibbli u intangibbli għandu Gvern Laburista għal Għawdex tagħna. Grazzi. Hekk kienu qalu esponenti tal-Partit Nazzjonalista li ċ-Ċittadella bnewa huma. Illa nista' ngħidlek huwa illi aħna se naħdmu kemm nifilħu biex iċ-Ċittadella tiddaħħal fil-lista tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO. Ħanibda bl-ewwel parti tad-domanda tiegħek, dik li tolqot il-kwistjoni tat-tax refund. Għaliex meta tanalizza il-proposta tal-Oppożizzjoni, tara kemm hija proposta jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja li se tweġġa' 96% tal-ħaddiema ta' pajjiżna imma l-aktar lil dawk li jaqalgħu l-inqas. Jiġifieri min jaqla l-inqas il-Partit Nazzjonalista qed jgħidlu jien se noħodlok iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa illi tak il-Partit Laburista fil-Gvern.
U għalhekk illi iċ-ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa u ċekk ieħor li tajna biex ngħinu lin-nies f'dal mument partikolari, b'kollox investejna b'70 miljun euro. Daw iċ-ċekkijiet se tkunu qed tirċevuhom fil-jiem li ġejjin. Imma jistgħu jkunu l-aħħar ċekkijiet li se tirċievu jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja. Biex għamluha ċara. Tafu x'qal il-kap tal-Oppożizzjoni li huma da ċekkijiet politika tal-gimmicks. U jiena wieġbu ngħidlu politika tal-gimmicks meta aħna tnejnu lin-nies biex nagħmlu differenza fl-istandard tal-għajxien tagħhom. Vera ma jidħolx fid-djar. Min jitkellem hekk huwa maqtuħ mir-realtà tan-nies. Għaliex meta aħna nidħlu fid-djar tan-nies u nitkellmu ma' nies jgħidulna x'differenza jagħmlu inċentivi bħal daw. Meta ġifieri ħalli nifhmu sew x'qed jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Aħna għamilna l-iskema tat-tax refund. Fil-manifest elettorali qed ngħidu illi se nkunu qegħdin ninvestu u nsaħħu tax refunds u nallokaw 24 miljun euro fis-sena fuq ir-rifużjoni tat-taxxa biss. Fuq dik biss 24 miljun euro. 66 miljun euro ieħor fis-sena, jiġifieri b'kollox 90 miljun euro, is-66 miljun euro se jkunu bit-twessieħ tat-tax bands, jiġifieri se nwessaw it-tax bands biex ikollna aktar nies fin-naħa ta' isfel, jiġifieri dawk illi jaqalgħu l-inqas li ma jinqabdux bit-taxxa. U x'qed tgħid l-Oppożizzjoni? Qed tgħid jiena l-24 miljun euro tar-rifużjoni tat-taxxa se ntajjarhom minn dawk li jaqalgħu l-inqas. Jiġifieri dak li qegħdin bil-paga minima u lillum qed jirċievu ċekk ta' 140 euro fis-sena. L-Oppożizzjoni qed tgħidilhom dak insewh. Aħna qed ngħidu illi ċekk ta' 140 euro inżiduh għal 165 euro. U x'qed tgħid iżjed l-Oppożizzjoni? U qed tgħid u mbagħad dak l-24 miljun illi se tieħu mingħand min jaqla l-inqas se tkun qed tagħtihom lil persentaġġ żgħir ta' nies 4% tal-ħaddiema tagħna illi jaqilgħu iktar minn 60,000 euro fis-sena. U lil daw, mhux huwa hekk hu, se tkun qed tagħtihom 2,000 euro fis-sena ifrankar fit-taxxa. Aħna qed naħdmu bi prinċipju totalment differenti. Aħna rridu li kulħadd jiggwadanja, kulħadd. U għalhekk illi mxejna bil-prinċipju li l-rifużjoni tat-taxxa mhux biss inħalluha, imma nsaħħuha. Imma wkoll li inwessaw it-tax bands biex iva. Mela aħna maħniex kburin bir-ruħ soċjali tagħna u minnu kburi bir-ruħ soċjali tiegħu jista' ma jipproteġix l-iktar lil dak li jaqalgħu l-inqas, hekk qed tgħid se tagħmel l-Oppożizzjoni. Mela min minnkom qiegħed bil-paga minima, ftakru li l-Partit Nazzjonalista se joħdilkom it-tax refund. Min minnkom qiegħed b'kirja protetta, il-Partit Nazzjonalista tgħidilkom li fi żmien 3 snin ineħħi l-protezzjoni kollha illi tajna aħna f'dawn l-aħħar xhur. Dak huma r-realtajiet. Imma aħna x'qegħdin ngħidu? Bil-miżuri li se nkunu qed nagħmlu aħna fit-traħħis tat-taxxi tagħna, fit-tnaqqis tat-taxxi, se jkollok lil kulħadd lil ħaddiema tagħna li se jibbenefikaw minn tnaqqis fit-taxxa medja ta' 300 euro fis-sena. Dak huma il-miżuri illi se nkunu qegħdin nagħmlu aħna. Jiġifieri l-għażla ssejja waħda ċara bejn gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista li jrid jieħu dak illi tajna aħna għal gvern Laburista li qed jgħid aħna se nkomplu nsaħħu il-miżuri li ddaħħalna f'dawn l-aħħar snin. Imma
Ħaniġi għas-settur kulturali għaliex huwa settur illi tant għandna l-qalbna għaliex nemmnu illi tant jagħti kontribut lis-soċjetà b'mod ġenerali. U ħansemmi 3 proposti illi beħsibna nagħmlu għal dan is-settur illi jekk ningħataw il-fiduċja naturalment minn proposti inwettquhom u jsiru realtà. Nsemmi hawnhekk illi Għawdex ikollu ċentru li jkun attrezzat għall-eżibizzjonijiet tal-artisti. Insemmi wkoll miżura fejn inkomplu insaħħu il-karnival f'Għawdex u il-bini tlestija tal-bini tal-mużew għal Għawdex illi se jkun qed jiġbor fih il-fdalijiet u oġġetti importanti u storiċi għal din il-gżira. U għalhekk biex nagħlaq nerġa' mmur lura għal dak illi bdejt bih. 250,000 ħaddiem f'pajjiżna, 250,000 ħaddiem f'pajjiżna, jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja se jkollhom it-traħħis fit-taxxa u ċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa illi tajna f'dawn l-aħħar snin, illi saħħaħna f'dawn l-aħħar snin, illi se jkunu qegħdin jittieħdu minn għandhom. L-għażla fis-26 ta' Marzu hija bejn Roberta Bela li jrid isaħħaħlek it-tax refund jew inkella Bernard Grek li jrid joħodlok it-tax refund. Se nkunu qegħdin induru fuq żagħżugħ ieħor, issa żagħżugħ ta' 16-il sena, George, li grazzi għall Partit Laburista ser ikun qed jivvota l-ewwel darba f'din l-elezzjoni ġenerali. George. Prim Ministru, insellimlek f'isem iż-żgħażagħ Għawċin kollha. Prim Ministru, għalina l-ambjent huwa priorità. Hemm xi proġetti f'Għawdex dwar dan u bejn wieħed u ieħor kemm jiswew dawn il-proġetti li jitresqu fil-manifest. Grazzi. Grazzi. Ħanitlaq bil-punt kollu li nemmen li jiddistingwina minn dak li qed tipproponi l-oppożizzjoni, il-kredibilità. It-track record tagħna li jitkellem għalih waħdu u li jagħtina l-kredibilità li dak li nwedu se nkunu qegħdin inwettquh. Proġetti ambjentali proġetti ambjentali li huma costed u huma identifikati. Se ninvestu 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin f'numru ta' proġetti ambjentali li se jibdlu l-wiċċ ta' Malta u ta' Għawdex. Anka kemm jiswa l-manifest kollu ħabbarta ftit tal-jemilu. 3.3 billion euro fuq medda ta' 5 snin. Dak huwa l-mod kif jsiru l-affarijiet. Costed u bi pjan. U tgħid li mhijiex spiża kbira din, hija spiża kruċjali biex nibqgħu nkabru l-ekonomija tagħna wkoll. Mal-mument li dak il-manifest elettorali jibda jiġi implementat, mal-medda tal-5 snin qegħdin naraw mid-tbassir ekonomiku li jkollna tkabbir ekonomiku ta' 5.5%. Jekk qed nitkellmu fuq ħolqien ta' impjiegi, anzi karrieri ġodda, qed nitkellmu fuq 50,000 impjieg ieħor illi qegħdin naraw illi se nkunu qegħdin noħolqu. U dak il-proġetti ambjentali, għandek il-kelma tiegħi, illi se nkunu qegħdin inwettquhom u nwettquhom kollha fi żmien. Semmejt aktar kmieni l-qortin. Semmejt prinċipji oħrajn imma li nemmnu illi huma kruċjali. Dak li tgħix fejn tgħix tkun within walking distance ta' spazju aħdar u miftuħ għall-familji. Ma jkollokx għalfejn taqbad tuża l-karozza biex inti tmur fi spazju fejn tista' tirrikreja ruħek mal-familja, mal-ħbieb. mat-tfal tiegħek. Tgħidli kunċett forsi sempliċi, imma li se jagħmel differenza kbira fil-mod kif ngħixu. U għalhekk li
Illum għandna dal-prioritajiet ġodda. Fl-2013 kellek realtà li bil-fors il-priorità assoluta tal-pajjiż kellha tkun li tinċentiva l-ekonomija. Kellna rata ta' qatt li kienet refat rasa l fuq wisq. U ridna noħolqu iktar impjiegu, l-focus kien hemmhekk. It-tisħiħ ekonomiku, l-konsolidament ta' tkabbir ekonomiku. Imma llum dak huma stadji li għaddejna minnhom, irnexxejna fl-infrastruttura, fit-titjib tal-infrastruttura, fit-tkabbir ekonomiku, fil-ħolqien ta' impjiegi llum tista' tgħid għandna full employment, u allura issa li rridu il-viżjoni tagħna naġġustawha wkoll għal dal-prijoritajiet ġodda. Ewlieni fosthom is-settur ambjentali. U semmejna proġetti li huma letteralment meravilja, nsemmi dak ta' Triq Sant'Anna tal-Furjana, dak li qegħdin naraw għar-Raba Tawdex. Insemmi il-proġett ta' San Ġwan, proġetti oħor sabiħ immens, proġetti f'Birkirkara, f'Santa Venera, sensiel oħrajn. Insemmi dawk tal-Urban Green Reclamation, xi jfisser dan? Illi l-Gvern se jkun qed jidentifika proprjetajiet tal-privat stess li huma diġà mibnija llum jixtrihom u minflok proprjetà mibnija joħloq spazju miftuħ fejn il-familji tagħna jistgħu jmorru u jirrikrejaw ruhom. U għalhekk il-kelma tiegħi maż-żgħażagħ ukoll. L-importanza li tipparteċipaw fl-elezzjoni tas-26 ta' Marzu ħalli noħolqu kwalità ta' ħajja aħjar li tieħu ħsieb is-saħħa fiżika, is-saħħa mentali, se nkunu qed nagħmlu aċċenn ukoll fuq is-saħħa mentali tal-popolazzjoni tagħna, imma intom li tridu ġibu din il-bidla u l-bidla titlaq mis-26 ta' Marzu fejn hemmhekk b'mandat b'saħħtu se naċċennaw fuq dan il-prijoritajiet. Malta isbaħ u kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Malta u Għawdex b'ambjent isbaħ huma priorità ewlenija tal-Partit Laburista. Ħanduru issa fuq Joseph Farrugia l-aħħar interventi għaw Joseph li huwa sit ta' restorant f'Għawdex. Joseph, fidejk. Nsellimlek, Prim Ministru. F'pandemija, il-Gvern kien ta' għajnuna kbira għan-negozji tagħna li għandu x'jaqsem mat-turisti. Fiduċjuż li f'ċirkostanzi iktar pożittivi ħatkunu qegħdin taħdmu biex tattiraw iktar turisti lejn pajjiżna. X'inhu l-pjan tal-Gvern għal Għawdex għal dan is-settur? Grazzi. Grazzi Joseph, qed tfakkarni fl-ewwel ġimgħat tal-pandemija kemm kien żmien diffiċli. Il-postijiet li solitament għandna l-postijiet ta' divertiment, ristoranti, postijiet kollha madwar Malta u Għawdex is-soltu mimlijin bin-nies u kullum kien baħħ kemm kienu mumenti diffiċli u ta' dieqa. Deċiżjonijiet li kellna noħduhom, ma kellniex alternattiva. Għaliex hemm minna li l-prijorità dak iż-żmien kienet illi nipproteġu s-saħħa tan-nies. Dak iż-żmien għadda. Għadda għaliex ħadna d-deċiżjonijiet il-korretti, kellna l-prijoritajiet it-tajbin li nipproteġu s-saħħa imma li nipproteġu l-għajxin tan-nies ukoll. U dak l-investiment li għamilna fl-għajxin tan-nies kien dak illi id-bassir li kellna s-settur tal-ospitalità, settur li taħdem fih inti, ma materializzax għax d-bassir kellna. Niftakar il-lukandiera jkellmuna fl-ewwel jiem u jgħidulna aħna se nagħlqu m'għandniex klijenti, is-settur turistiku baħħ u se jkollna nkeċċu l-ħaddiema. L-investiment li għamilna fis-settur tal-ospitalità jisbuq 800 miljun euro. 800 miljun euro. Fosthom fil-weight supplement. Għallelna s-settur tal-lukandiera u tal-ristoranti, jekk mhux se tipproteġu l-pagi tal-ħaddiema tagħna, se jkollna nagħtu sensi u sensi tal-massa. U hekk għamilna. Sa mill-ewwel jiem ta' Jannar daħħalna l-weight supplement ta' Marzu, daħħalna l-weight supplement u weight supplement li kien wieħed b'saħħtu ta' 800 euro fix-xahar. Illum frott dawk id-deċiżjonijiet qed nerġgħu naraw restaurants illi huma mimlijin, qed naraw lukandi. Lukandi bookings b'saħħithom għal dan ix-xahar, għal April iktar b'saħħithom u iktar ma jgħaddu l-ġimgħat il-qudiem qegħdin jaraw bookings li huma b'saħħithom, qegħdin jaraw rebbija b'saħħitha ta' xogħol u sajf ukoll b'saħħtu ta' xogħol.
Miżura mbagħad illi nemmen illi hija importanti ħafna għas-settur kummerċjali u li hija ewlenija fil-manifest elettorali tagħna hija dik li għall-ewwel darba f'pajjiżna se nkunu qegħdin innaqsu ir-rata tat-taxxa għall-kumpaniji. Qatt ma saret f'pajjiżna, qatt. U meta tkellimna mal-komunità kummerċjali dejjem resqu dan is-suġġeriment u qalu aħna nixtiequ illi ninvestu iżjed fin-negozji tagħna u ninvestu iżjed fil-pagi tal-ħaddiema tagħna. Kien suġġeriment li tressaq, ħsibna dwaru u se nkunu qed nimplementawh jekk ningħataw il-fiduċja u b'mod b'saħħtu wkoll il-kumpaniji ta' pajjiżna jħallsu rata ta' taxxa flat rate ta' 35%. Dik ir-rata ta' 35% se nkunu qed innaqsuha b'10% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro ta' profitti fis-sena. Issa xi tfisser dik? Nieħdu ristorant li jiddikjara 100,000 euro. Nibdew bil-massimu. 250,000 euro. Tfisser traħħis fit-taxxa ta' 25,000 euro. Ġifieri ara kemm hija ambizzjuża din ir-riforma fit-taxxa illi se nkunu qegħdin nagħmlu. Imma nemmnu li hija meħtieġa. Nemmnu li hija meħtieġa partikolarment f'din il-fażi li ninsabu fiha għaliex immaġina b'traħħis fit-taxxa ta' 25,000 euro dak in-negozju partikolari kemm jista' jtejjeb il-pagi tal-ħaddiema tiegħu kemm jista' jirreinvesti u dak huwa il-mod kif aħna qegħdin inħarsu l-qudiem li ninċentivaw lin-negozji tagħna sabiex joħolqu impjiegi ta' aktar kwalità u jibqgħu għaddejjin bl-investimenti tagħhom. Imma mbagħad ma waqafniex hemm, ħansemmi skema oħra li se nkunu qegħdin nagħmlu f'Għawdex fejn għal kwalunkwe investiment ta' capital fis ġewwa l-Gżira Awċija se nagħtu għotja diretta ta' 40% ta' dak l-investiment. B'hekk nibqgħu insaħħu l-investiment ġewwa l-Gżira Awċija. U għalhekk iva fiduċjuż illi se jkollna irkupru b'saħħtu fis-settur turistiku wkoll, it-turiżmu f'pajjiżna madwar terz tal-ekonomija tagħna. It-turiżmu u s-servizzi anċillari tiegħu li jaħdmu mal-servizzi turistiċi jagħmlu ma' terz tal-ekonomija tagħna. U għalhekk li dan huwa settur fejn għandna viżjoni ċara il fejn irridu mmorru u għalhekk iva Joseph nagħmilek ħafna u ħafna kuraġġ illi se jkun settur dan illi se jirpilja b'mod b'saħħtu. Imma nwedek fuq kollox illi l-gvern se tibqgħu issibuh ta' spalla magħkom hekk kif konna f'dal-aħħar xhur se nibqgħu nkunu ta' spalla għas-settur kummerċjali kollu sabiex jibqa' jipprovdi impjiegi ta' kwalità u jibqa' jattira investiment f'pajjiżna. Imma biex nagħmlu dan kollu nitlobkom tatuni il-fiduċja tagħkom sabiex fis-26 ta' Marzu nkunu nistgħu verament nitkellmu dwar Malta flimkien, dwar futur sabiħ għal pajjiżna. Grazzi lilkom, grazzi ta' kemm kontu magħna, grazzi lil ħaddiema, grazzi lis-settur kummerċjali, grazzi lis-setturi kollha ta' pajjiżna ta' kemm ħdimna flimkien f'dawn l-aħħar xhur u rejna kemm aħna poplu b'saħħtu li minn sfida kapaċi noħolqu opportunitajiet sbieħ għal Għawdex u Malta tagħna illi tant inħobbu. Nirringrazzjakom. Grazzi. Grazzi Prim Ministru, grazzi lilkom ukoll li kontu magħna għal din l-attività, grazzi lil dawk li ħadu sem ukoll fil-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru. Infakrukom il-qofol tat-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali għada ġewwa l-Fossos tal-Furjana Rally Team Malta indirizzat mill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Roberta Vela. Grazzi u lejl tajjeb.